L-aħwa fl-Awstralja, kull nhar ta' erba' fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Felu il-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista, id-Deputat Prim Ministru u Deputat Mexxija l-Affarijiet tal-Parlament tal-Partit Laburista tkellem dwar l-għażla li għandu jagħmel il-poplu nhar it-8 ta' Ġunju. Fil-fatt Ernst qar kif bħalissa hemm distinzjoni ċara bejn il-Partit Soċjalista Ewropew li l-Partit Laburista Malti u membru tiegħu u l-Partit Popolari Ewropew li huwa affiljat miegħu il-Partit Nazzjonalista dwar fejn iridu jieħdu lill-Unjoni Ewropea. Ilu snin twal ma jkun hemm għażla daqshekk ċara u elezzjoni daqshekk importanti għall-Parlament Ewropew. Għażla bejn jew il-kwantità tal-armi jew il-kwalità tal-arja. Bejn aktar soldati jew aktar servizzi soċjali. Bejn armati akbar jew ambjent aħjar. Bejn aktar missili jew aktar mediċini. U allura hija ċara. Hija ċar. Jekk tridu aktar bombi, jekk tridu aktar soldati, jekk tridu aktar armi, ivvotaw il-Partit Popolari Ewropew u l-Partit Nazzjonalista. Imma jekk tridu ambjent aħjar, jekk tridu aktar mediċini affordabbli, jekk tridu aħjar kura tas-saħħa aħjar, jekk tridu arja aħjar u l-liedna, ivvotaw il-Partit Laburista għax aħna l-garanzija ta' futur aħjar u l-liedna. Messaġġ simili għaddietu l-President tal-Partit Laburista Ramona Tard li nnutat l-importanza tal-appoġġ tal-Maltin u l-Awċin biex il-pajjiż jeleb kull sfida li jiffaċċja. Iva, bil-kuraġġ nelbu kull sfida, bil-fiduċja tan-nies nelbu kull sfida. U issa wasal il-mument li nerġgħu nistaqsu għal dik il-fiduċja. Ejja flimkien ma nitilfux snin li fihom kellna nitħabtu kontra kull tip ta' ostaklu. Wasalna sawn u baqalna ħafna aktar x'namlu għal dan il-pajjiż. Għalhekk, fit-8 ta' Ġunju ivvotaw għal kandidati kollha tal-Kunsilli Lokali u tal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew.